F'moħħi u f'qalbi għandi biss il-ġid tal-Partit Nazzjonalista. Irrid partit b'saħħtu, partit maqut. Din il-ġimgħa rajna xhieda ta' għaqda li tawgura tajjeb għall-proċess ta' riforma fil-partit. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq Net FM u spjega kif il-Partit Nazzjonalista huwa magħmul mill-persuni. Il-Partit Nazzjonalista huma wkoll in-nies. Mela rridu n-nies jiġu lura fil-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista jmur lura ant in-nies. Ħalli hemmhekk flimkien mbagħad nagħmlu l-istorja, inbidlu l-istorja, niddettaw l-aġenda flimkien illi nkunu parti mill-proċess tal-bidla. Adrian Delija refera għal dak li seħħ fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista u awgura lil Alex Perici Kalaxxone u Carmelo Mifsud Bonnici għal ħatrit tagħhom fil-waqt li ringrazzja lil Graham Bencini tal-li kontesta u li grazzja l-attard previ li juriet il-lealtà u s-sens ta' sagrifiċċju bimħabba lejn il-partit. Dawn huma sinjali li hawn min verament iħobb il-Partit Nazzjonalista, sinjali li jekk naraw bħalhom il-Partit Nazzjonalista jibqa' jissaħħaħ. Dwar il-ħatra ta' Luis Gallia li se jkun qed imexxi proċess ta' riforma fil-partit, Adrian Delija qal li Luis Gallia se jibda immedjatament l-impenji tiegħu f'Għawdex. Mela mill-partit sħiħ li qed jaqbel mad-deċiżjoni li ħadd li riforma politika tkun gwidata minn Dr. Luis Gallia. Adrian Delija qal li dan ma jfissirx li Luis Gallia se jkun qed jiddeċiedi waħdu dwar ir-riformi meħtieġa, iżda se jkun qed jiltaqa' ma' diversi partijiet. Tajtu parametri wiesa, saħħiet u awtoritajiet diretti biex jintaqa' mal-ferat kollha, mat-tesserati, mal-attivisti, mal-kumitati, mal-organi tal-partit, imma mas-soċjetà ċivili, mal-medja, man-nies komuni, mal-akkademja, ma' kull min irid illi fis-soċjetà tagħna jista' iwassal idej. Dwar il-ħatra ta' Kummissjoni Elettorali ġdida Adrian Delija qal li dan qed jagħmlu sabiex jiggarantixxi proċess trasparenti. Kummissjoni li se tkun immexxija minn Francis Zammit Dimek. Jiena rrid li jkun hemm persuna li tgawdi l-fiduċja ta' kulħadd, kellimt personalment il-Dr. Francis Zammit Dimek li minna u nsellimlu li dejjem titolbu x'titolbu. Tgħidlu x'tgħidlu l-ewwel ħaġa li jgħidlek, grazzi kap jiena lest li nservi fejn tajjatlik. Adrian Delija qal li f'din il-Kummissjoni jrid li jkun hemm rappreżentanza tal-persuni li ppreżentaw petizzjonijiet differenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li l-partit se jidħol għal din ir-riforma politika b'umiltà, b'sens kbir ta' dover u fi spirtu ta' għaqda. U appella biex kulħadd ikun parti minn din ir-riforma, biex kulħadd iħossu parteċipi u protagonist biex jissaħħaħ il-partit. Nemmen illi jekk nagħmlu dan il-proċess flimkien, nemmnu fih, nkunu parti minn din it-tama, minn din il-bidla, minn din il-ħolma, jiena konvint li nexxinna. Kristina Majra, Net News.